Carmenu Muscat magħruf iktar bħala ċali huwa raġel ta' 63 sena li tilef ħajtu fl-inċident li seħħ fil-Park and Ride tal-Furjana wara li għal xi raġuni x-xarabank imxiet weħeda bil-konsegwenza li nqabad bejn il-ħajt u l-ġemp tal-istess karozza tal-linja. Kienu bosta persuni li matul il-jum ta' tlieta selmu l-memorja ta' ċali li kien xufier mal-Malta Public Transport kif ukoll kien jgħallem xufiera ġodda. Infatti f'post fuq il-medja soċjali il-Malta Public Transport qalet li Carmenu kien raġel dedikat lejn xogħlu u rispettat minn bosta għal paċenzja u l-professjonaliżmu li dejjem wera. Qalet ukoll li huma l-kol jinsabu maħsuda bit-telfa tiegħu u ddeskrivew lil Carmenu bħala ħaddiem li ħalla legat kbir hekk kif xogħlu kien għallem ħafna nies. ċali li kien resident in-Naxxar u missier ta' żewġ titfal kien dilettant kbir tal-festa fejn kien iqatta ħafna ħin jgħin fl-armar għaċ-ċelebrazzjoni li ssir kull sena fix-xahar ta' Settembru kif ukoll kien jerfa' il-vara titolari ta' Marija Bambina. Oħrajn iddeskrivew lil ċali bħala bniedem li kien rispettat minn ħafna u li kien jisma' lil kulħadd, għal ukoll li kien raġel ta' fiduċja kbira b'imħabba għamja lejn familtu. Fatt ieħor interessanti dwar ċali u li fl-1980 kien irrappreżenta lil Malta fl-Olimpjadi li kienu saru f'Mosca u kien ħasem fit-tellieqa individwali u fit-tim time trial ta' ċikliżmu.